il-poplu għandu għażla ċara huwa biss gvern ġdid nazzjonalista li kapaċi jġib il-bidla. Jekk trid il-bidla, l-unika għażla li għandek hija Partit Nazzjonalista. U da jfisser li taqqa fuq spallejna responsabilità akbar di qegħdin nifhmuha. Aħna jiena ndur fuq sħabi, id-deputati u ngħidilhom il-poplu Malti iridna dejjem iktar aħjar. U jien b'umiltà indur li l-poplu Malti u nkompli nwiegħed illi ħanibqgħu naħdmu kuljum il-ħin kollu fl-interess tal-poplu Malti. Ex-qari kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li kellu fil-programm Opinjoni fuq Net Television bi preżentazzjoni ta' Dione Borg fejn tkellem dwar l-aħħar skandi li ħarġu fil-bera u li ħonqu mhux biss lill-Partit Laburista iżda saħansitra lil pajjiżna kollu. Inti trid gvern normali, inti trid Prim Ministru ħieles li jkollu s-saħħa, il-kuraġġ u l-libertà illi jieħu d-deċiżjonijiet u li ħadd ma jiġbidlu l-ispaga. U dan żgur mhuwiex l-Partit Laburista u lanqas Robert Abela Prim Ministru. Kien hawnhekk fejn fakkar li fil-waqt li aħna nirsistu għal kull ċenteżmu li ndaħlu f'butna, il-Labor qed jaħtaf kull ċenteżmu minn butna stess. Lilek jiġru warajk biex tħallas kull ċenteżmu jew biex trott kull ċenteżmu jekk forsi jkunu ħadu żballu tawk xi ċenteżmu żejjed, huma dak il-flus tiegħek jużawhom ħażin. Anzi, dak il-flus tiegħek huma jisirquhom u jaqsmuhom bejniethom. Bernard Grech spjega kif il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar snin jirsisti favur il-poplu Maltu Għawġi iżda il-gvern baqa' jinjora s-soluzzjonijiet provduti minnhom. Tajnihomkom fuq platt, tajniehom ukoll fuq platt diversi proposti biex anka tindirizzaw il-problema ta' traffiku, tajnikom fuq platt ukoll kif tindirizzaw anki l-oli tal-ħajja. Però minn dan ma jwettqu xejn. U ma jwettqu xejn għax għajjew. Ma jwettqu xejn għax ma jinteressahomx. Ma jwettqu xejn għax moħħhom fihom infushom. Il-kamp tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll kif il-bidla tista' sseħħ blajta tal-poplu Maltu Għawġi kollu f'daqqa. Intom li flimkien magħna se nagħmlu l-bidliet neċessarji fil-pajjiż. Intkom flimkien magħna illi min għandu l-esperjenza, min għandu il-ħila ta' studju li jkun studja, min għandu l-pożizzjonijiet, kulħadd flimkien qed jiġi quddiem u hekk qed jiġri, qed jingħaqad madwar il-mejda biex dal-pajjiż noħorġuh minn dal-isqaq li daħluh fih. Bernard Grech tenna l-appelli tiegħu dwar l-importanza tal-protesta ta' nhar it-tnejn. Żgur li ħajkun messaġġ ċar dal-gvern ma nistgħux nittolleraw li jibqa' mixi b'dan il-mod arroganti fejn qed jagħmel li jrid b'kulħadd. Imma wkoll ħajkun messaġġ pożittiv fejn inkompli nikkonvinċik jew nipprova nikkonvinċik illi iva Malta tista' tkun aħjar. Nhar it-tnejn li ġej se tkun qed tissejjaħ din il-protesta nazzjonali quddiem il-Parlament biex in-nies issemmaw leħinhom sabiex fuq kollox Robert Abela jneħħi l-Klint Kamilleri u jieqaf jiddefendi l-frodi.